Id-Deputat Prim Ministru Ministru għat-Turiżmu Ian Borg żar lukandi u stabilimenti tal-ikel u x-xorb biex jiltaqa' mal-ħaddiema li matul dawn iż-żminijiet tal-festi se jkunu qed jilqgħu u jservu lil eluf kbar ta' turisti u anke familji Maltin. U żar San Pawl il-Baħar u San Ġiljan biex jiltaqa' ma' tmexxija u l-ħaddiema tal-ex Odyssey Hotel, il-Bi Hotel u l-Hyatt Regency Malta Hotel kif ukoll Mamaci Restorant. Madwar Malta għawdex dan il-miliet aktar minn 32,000 ħaddiem se jkunu xogħol f'madwar 450 lukanda u stabiliment ieħor ta' akkomodazzjoni kollettiva kif ukoll f'madwar 5,300 stabiliment tal-ikel u x-xorb. Kien ta' pjaċir għalija li propju f'dawn iż-żminijiet ta' festi fejn kulħadd jieħu ħin ta' mistrieħ mal-familja, mal-eżis tiegħu, jekkux il-miliet, jekkux it-tmiem u l-bidu ta' sena ġdida, il-ħaddiema li jaħdmu fil-qasam tal-ospitalità, lukandi, ristoranti, ikunu impenjati iżjed mill-kumplament tas-sena. U allura ħassejt illi kien fid-dover tiegħi illi nuri l-apprezzament lejhom, niltaqa' magħhom, nisma' x'inhuma l-ħsibijiet tagħhom.